Ġie ffirmat ftehim settorjali ġdid għal ħaddiema tas-servizz pubbliku li jaħdmu fis-sezzjoni tat-tifi tan-nar fl-Isptar Mater Dei u fir-Residenza San Vincenz de Paul. Dan il-ftehim sar b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għas-Saħħa u l-Ministeru għall-Anzjanità Attiva flimkien mal-General Workers Union. Il-ftehim jassigura fost oħrajn aktar opportunitajiet ta' taħriġ biex dawn il-ħaddiema javvanzaw b'mod iżjed maġġel fil-karriera tagħhom flimkien ma' żieda fl-allowances. Il-ftehim ġie ffirmat mis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tas-Saħħa Joseph Ketkouti, mis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Anzjanità Attiva Christine Xkembri u Kendrick Bondin u Lawrence Buġejja fis-sem il-General Workers Union. Fil-fatt Bondin qal li b'dan il-ftehim il-ħaddiema li jaħdmu f'dan is-settur issa qed jiġu rikonoxxuti u kumpensati b'mod sħiħ. Dan huwa suċċess ieħor ta' Workers Union flimkien mal-ħidma tagħna u n-negozjar sabiex nirrikonoxxu aktar din il-professjonalità importantissima fl-entitajiet tagħna. Dawn huma nies li jieħdu ħsieb is-saħħa u sigurtà fuq il-postijiet tax-xogħol u anke jintervjenu jekk ikun hemm xi aċċident. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern u l-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela li presedew dan l-iffirmar irringrazzjaw li tliet partijiet tal-kollaborazzjoni li waslet għal dan il-ftehim waqt li awguraw il-ħidma tajba lil ħaddiema ta' din is-sezzjoni.